Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Teatru Manuel jippreżenta l-opra ta' Rossini Armida li qed tittella f'Malta għall-ewwel darba. Din l-opra b'mużika milli sbaħ tirrakkonta storja ta' mħabba, maġija u tradiment. Gazz huwa dramm għaż-żgħażagħ li juri l-vjaġġ ta' żagħżugħ u jsib il-fuċi tiegħu. Wara li tispiċċieħ li ma kellux il-gazz li esprimi ruħu waqt li kien qiegħed sixth form. Trikki Trakki il-Festival ta' tfal qed jirritorna għas-7 edizzjoni tiegħu, b'kollaborazzjoni bejn skejjel u professjonisti mid-dinja tat-teatru biex joħolqu produzzjonijiet għall-istudenti.